ukoll. Sa dan it-tant ingħaqad magħna Kane Said u allura ma' Kane kif għattilkom fl-introduzzjoni għandna messaġġ interessanti immens għal fatt li laqas qed daħlet li f'moħħina din ta' il-liċenzja jekk hix obbligatorja jew le, imma ħa naqra l-messaġġ li rċevejna. Aħna kif aħna? Ninsab tajjeb, insellimlek Angela, nsellem lit-tim kollu wara l-kameras u nsellem lit-telespettaturi wkoll. Jiena ngħidlek grazzi tal-li qiegħed magħna u grazzi lit-telespettaturi li jżommulna l-programm tant ħaj illi jibatulna dawn il-messaġġi u fl-introduzzjoni għattilhom illum għandna suġġett interessanti mensax jien stess laqas naf li qatt ma ddiet li minn moħħi u allura ħanaraw daqsxejn anki il-messaġġ li rċevejna. Ikkuntattjatna persuna u qiegħda tistaqsi jekk operaturi tal-lob tal-azzard online u mhix obbligati li jħadnu liċenzja u li jimplementaw għodot tal-lob tal-azzard responsabbli. Iva, l-operaturi tal-lob tal-azzard dawk li aħna nsejħulhom iGaming companies jew gaming operators li jinsabu f'numru tista' tgħid kbara u Malta huma obbligati li one ikollhom liċenzja u two li ħadmu fatturi aħna ngħidulhom bl-Ingliż Responsible Gambling Tools, RG Tools. L-ewwel ħaġa permezz ta' dawn l-għodot jassiguraw ambjent sikur u iħeġġu kontroll u responsabilità fil-ġukatur. X'inhuma dawn il-fatturi? Ikolli ngħidhom bl-Ingliż, Angela, għandek deposit limits, x'ġifieri. Inti tista' tqassam ammont kemm tista' tiddepożita biex minn dak l-ammont inti tkun tista' tilab. Issa tista' tqassam daily limit, weekly limit, monthly limit, kważi yearly limit. Ġifieri inti b'din l-għodda qed tillimita lilek innifsek minn kemm tista' tiddepożita flus biex tilab. Barra minn hekk għandna wkoll wagering limit, tagħmel limitu fuq kemm tista' tirriskja flus, fuq kemm tista' tilab flus. U hemmhekk il-ġukatur dejjem qed iżomm kontroll. Kważi tista' tillimita wkoll kemm titlef. Dak li jinsejħu loss limit. Dawn huma kollha għodot. Dawn l-għodot li qed issemmi huma affarijiet li l-ġugatur irid jissettjhom qabel jibda jilgħab. Iva. Barra minn hekk tajjeb li Ġifieri dawk ma jiġux issettjati, jistgħu jibqgħu għaddejjin. Huwa l-obbligu tal-operatur tal-lob li jħeġġeġ lill-ġukatur biex iva kif jikkrea il-profil tiegħu, kif jikkrea l-account tiegħu jiġi mħeġġeġ biex jagħmel dawn il-limiti u jservu ta' ġid għall-ġukatur l-ewwel qabel kollox. Barra minn hekk hemm għodot oħrajn Angela, session limits pereżempju, inti tħalt qed tirriskja flusek, qed tilab flusek, wara siegħa inti jitlagħlek messaġġ li sar il-ħin biex niftehmu. Għandek ukoll timeouts. Pop-up messages jitilgħu fuq l-iskrin waqt li inti qed tilab biex iħeġġuk tieħu break. Tieqaf mill-logħob, tqum minn fuq l-apparat elettroniku tiegħek u mbagħad tkompli wara jew tieqaf sa frattant. Nerġa' ngħid, dawn huma kollha għodot li l-operaturi tal-logħob jissalvagwardjaw lill-ġukatur permezz tal-ħolqien ta' ambjent sikur u inti qed jipprovdilek l-għodda neċessarja biex inti tkun responsabbli. Jiena fl-intervisti tiegħi dejjem ngħid inħeġġeġ l-importanza li l-ġukatur iżomm kontroll intrinsiku. Tista' tgħid li permezz ta' dawn l-għodot l-operaturi tal-logħob jagħmluhilek aktar faċli biex inti kważi żomm kontroll f'kull minuta tal-logħob tiegħek, Angela. Inti semmejt illi għandna ħafna
online gaming li huma reġistrati f'pajjiżna. Però dak li jkun dal-ġugatur li jkollu kilba għall-lob jista' jmur minn kumpanija għal oħra anki oħrajn li mhumiex reġistrati f'pajjiżna? Iva, U għandhom l-istess miżuri? First and foremost, l-ewwel qabel kollox inħeġġeġ lil ġukaturi kollha barra biex jekk għandhom l-attività tad-delizzju tal-lob tal-azzard marbuta ma' qalbhom jilagħbu flushom fuq websites li huma regolati, websites li huma liċenzjati. Kif inti tidħol fuq website tal-lob u tniżżel isfel fil-footer biex niftehmu ikollok miktub il-liċenzja ta' tali website, ta' tali operatur tal-lob. Importanti ferm, għax il-liċenzja nerġa' ngħid tissalvagwardja ambjent sikur. Jekk l-operatur tal-lob, jekk il-website ma tkunx liċenzjata mal-awtorità tal-lob, inti tkun qed tirriskja f'liema sens. Anke eżempju, Angela, jkollok disgwit ma taqbilx ma ċertu operatur. Inti l-liċenzja tissalvagwardja lilek biex tuża lill-awtorità Maltija għall-lob li għandha l-liċenzja adattata biex tkun ta' medjatur. Jiġifieri l-middle person bejnek li għandek l-ilment u l-operatur tal-lob li inti għandek l-ilment tiegħu. Kważi kważi inti tgħaddi l-messaġġ lill-awtorità u l-awtorità titkellem f'ismek u tara x'inhu l-każ. Ara kemm importanti allura li Iva, importanti immens, pereżempju websites li ma jkunux liċenzjati, dawn l-għodot li qed insemmi mhumiex obbligati li jimplementawhom. Allura nerġa' ngħid, tajjeb li kull ġukatur hemm barra li iħobb jilgħab dejjem taħt kontroll. Flusu, iħobb jattwa l-attività tal-lob tal-azzard, jilgħab ma' operaturi tal-lob li huma liċenzjati mal-awtorità Maltija l-lob, Angela. Ekku, meta qed nitkellmu ma' Kejn dejjem inżommu f'moħħna il-lob responsabbli. Issa ikun xi liċenzjat jew le, importanti il-lob responsabbli. U forsi nerġgħu nispjegaw ftit il-kunċett tal-lob responsabbli, illa għaliex mhux il-ġugatur biss ikun qed ibati għax psikoloġikament naħseb ibati meta da jitlef iżjed milli suppost għalkemm hemm dawn il-miżuri li għadu kemm spjegalna Kejn u interessanti llum billi samnihom anke magħkom telespettaturi tagħna, però sfortunatament ibatu wkoll il-maħbubin il-membri tal-familja. Ivekku, Angela, tajjeb li nsemmi wkoll li mhux liċenzja mhux għodot tal-lob biss tissalvagwardja, imma miżuri oħrajn bħal pereżempju taċċerta li hemm ċertu dak li ngħidulu randomness fil-lob. Jiġifieri ikun hemm ċertu teknikalitajiet bħal random number generators li dejjem jissalvagwardjaw il-fairness tal-logħba biex jissalvagwardjaw lill-ġukatur. Mhux hekk biss, inti għandek il-protezzjoni tal-fond tal-ġukatur. Jiġifieri operatur liċenzjat jassigura li l-fond iddedikat għal-ġukaturi mhuwiex biex ngħidu hekk imbabas u jkun hemm diskrepanza bejn il-fond tal-ġukaturi u l-fond operazzjonali tal-operatur. Dawn kollha huma dejjem ngħid għal-ġid tal-ġukatur. Nisimgħu ħafna li operaturi tal-lob moħħhom biss biex jakkwistaw il-flus. Imma tajjeb li nkunu marfin hemm barra li it's not all doom and gloom, Angela. U l-operaturi tal-lob huma obbligati li jissalvagwardjaw lill-ġukaturi stess. Iva, ir-responsabilta fil-lob, ir-responsabilta interjuri ngħidilha jien li inti żżomm kontroll fuqek innifsek, Angela, fuq l-attività tiegħek, fuq l-azzjonijiet tiegħek. Responsabilità li nġorruha kull ġurnata li aħna ngħixu.
speċjalment f'attivitajiet ta' tali riskju. Importanti ħafna li ġukatur jikkrea budget, jikkrea limitu ta' ħin li jista' jqatta fix-xahar, fil-ġimgħa u jimxi ma' dak il-limitu u jżomm lilu nnifsu in check. Is-soltu nsemmi self-testing jiena tajjeb ukoll li l-ġukaturi hemm barra iwettqu self-testing issaqsi lilek innifsek isma' jiena qed nimxi mal-kontroll ta' flus, qed nimxi mal-kontroll ta' ħin fuq il-post tax-xogħol. Moħħi il-ħin kollu fuq il-ħin li jiena nqatta l-każino, nippreferi nqatta ħin nilab flusi online milli nqatta ħin mal-tfal tiegħi. Tisimgħuni tgħidu kif jista' jkun iva, ikun hemm każijiet ta' Jaf ma xiex tiltaqgħu intom. każijiet ta' lagħba ġukaturi patoloġiċi fejn jiġu aljenati totalment mid-dinja reali, Angela. Però illum konna qed nitkellmu dwar kemm importanti li nkunu nafu fuq liema sajt qegħdin nittantaw xortina nilabu, importanti li jkunu liċenzjati għax dik il-liċenzja tista' tkoprina wkoll f'każ li jkun hemm anki xi problema. Ekku, u jekk ikun hemm xi ilment minħa tal-ġukaturi, jekk ikun hemm xi diskrizzjoni jikkuntattjaw lill-Awtorità Maltija għall-Logħob u jagħmlu wkoll l-ilment tagħhom hemmhekk jidħlu fil-website tagħhom u hemm id-dettalji kollha anke operaturi tal-logħob li forsi jkunu qegħdin imexxu xi logħob klandestin, xi logħob illegali. Dawn huma kollha mezz ta' kuntatt fejn jistgħu jikkuntattjaw lill-Awtorità. Naturalment, jekk persuna tħoss li għandha problema illum għaw lajnuna, grazzi anki għall-Awtorità tal-Logħob responsabbli, qed jidhru anki l-informazzjoni fuq l-iskrin tat-televiżjoni hemmhekk hemm għax intom għandkom sit elettroniku minn l-informazzjoni u Iva, barra s-sit elettroniku tal-Awtorità Maltija għall-Logħob aħna bħala fondazzjoni għandna wkoll il-website tagħna kif qiegħda miktuba fuq l-iskrin u permezz tal-website tagħna tistgħu wkoll tużaw il-faċilità taċ-ċett. Forsi jkun hemm min jiddejjaq isemma leħnu fuq il-linja ta' Support Nazzjonali 1777 u jippreferi jikkuntattjana permezz taċ-ċett. Is-servizzi ta' support qegħdin hemmhekk sta l-persuna m'hemmx għalfejn ikollok vizzju biex iċċempel fuq il-1777 anke forsi tkun trid xi ftit informazzjoni jew inkella jkollok ilment pereżempju fuq operatur tal-logħob partikolari. Aħna nkunu nistgħu immexxuk bl-aħjar mod li nistgħu. Ħanikonkludu hawnhekk, nirringrazzjak Kejn anke tal-informazzjoni li għaddejtilna jekk intom tixtiequ tkunu tafu aktar dejjem tistgħu tagħmlu kuntatt jew mal-fondazzjoni jew mal-awtorità jew inkella addirittura tibagħtu SMS fuq 50617000 kif għamlet din is-sinjura u aħna niddiskutuha ma' Kejn jew inkella nkunu nistgħu niddiskutuha anki waqt il-programm tagħna meta jerġa' jkun qiegħed magħna Kejn fuq is-sufan. Kejn, grazzi u nawguralek il-kumplament tal-ġurnata tajba min-naħa tagħna ftit tarif pubbliċitarju.